Intervistat fuq l-istazzjon tal-radju tal-Partit Laburista l-Kap tal-Building Regulation Office Michael Ferry tkellem dwar ix-xogħol ta' dan l-uffiċċju, speċifikament issa wara li kien hemm numru ta' problemi f'bosta siti ta' kostruzzjoni fl-aħħar ġimgħa. Waqt din l-intervista semmiet l-inkonvenjenza waqt li kuna tisir ix-xogħol lodod goffi kbar u x'effett qed ikollhom fuq id-djar li hemm mibnin madwarhom. Djar li nbnew 30-40 sena ilu u ma kinux preparati għal dawn l-inġenji mostruzi. Hawnhekk issemma l-inkonvenjent kbir li qed isofru r-residenti tal-madwar. Per l-isfortuna ngħidlek ukoll minkejja li sar ħafna progress f'daw l-aħħar 6 snin għax ħloqna awareness kemm stajna u anke thanks to l-MDA, jina najda b'mod pubbliku, thanks to l-MDA u Sandro partikolarment u l-Perit Michael Falzon li jenu ħafna. Dawna ħolqu ħafna kuxjenza fiħdan il-membri tagħhom biex kemm jista' jkun nibdew neliminaw ċertu ħmerijiet li jwaqgħu l-industrija verament għall-baxx. Però ma tgħidu li wasanna li ma wasannix. Rigward id-drittijiet ta' terzi, Michael Ferry qal li nħarġet proposta biex jassiguraw li dawn li jqogħdu ħajt ma' ħajt ikollhom il-possibilità li ma jgħixux imwerrin. Fil-waqt li fl-istess sentenza irringrazzja lil Malta Developers Association. Il-kap tal-BRO qal li fl-2013 kuljum kien ikun hemm 450 sit ta' kostruzzjoni miftuħ, fil-waqt li llum dan in-numru sploda għal 2500. Fl-2013 on every single day, f'kull ġurnata li tisbaħ, kien ikonna 450 lant miftuħ. Illum għandna 2500 lant kuljum miftuħ. Għandek tim biżejjed biex tisabu. Le mandiġ. Li jew se ninvestu f'dal-uffiċċju, jon kella nistgħu naqbdu u ngħidu aħna fallejna. Michael Ferry semma wkoll diffikultajiet li jinbidlu mis-sajf għax-xitwa kif ukoll dawn li qed jiżdiedu minħabba l-fatt li hemm nuqqas kbir ta' nies fl-industrija. Issemmiet ukoll l-importanza li l-iżviluppaturi rispetta lil dawk ta' madwaru u kien hawn illi qal li fl-aħħar 6 snin kien hemm biss 500 ordni ta' infurzar medja ta' 83 azzjoni kull sena. Jiena dal-kunċett nemmen fih ħafna sfortunatament li aħna bħala mantin milbi fil-ġew alright, milbi fil-barra. Edin għan-nizla. U jina dika tolqotni ħafna anki fuq lan tax-xogħol. Mela sewwa, mela jiena jiġifieri meta jkun lest il-proġett kollu sew. Imma sakemm ikun lest il-proġett ħa nara kif nagħmel biex nagħti t-tentazzjoni u ndejjaq in-nista' madwari. Tant kibru l-lantijiet tax-xogħol. Allura ma jkollokx ċans li tikkontrolla lil kulħadd f'daqqa. M'għandekx hawn. Michael Ferry ħabbar li bħal uffiċċju bħalissa qed joħolqu draft tar-reġistru tal-kontratturi biex kull kontrattur bid-dettalji kollha tiegħu jiġi mniżżel f'dan ir-reġistru.